Nilqakom lura l-Flusek, infakarkom li konna qed nitkellmu dwar is-suq lokali fix-xahar ta' Mejju ma' l-ewwel president tagħna David Paċerossi issa jmiss li nagħtu ħarsa lejn is-suq internazzjonali matul l-istess xahar ta' Mejju. Din id-darba ma' t-tieni president tagħna Colin Vella. Colin, insellimlek. Sellimlek, Colin. Colin, is-swieq prinċipali matul ix-xahar ta' Mejju reġa' kellhom xahar pjuttost negattiv. X'tajdilna dwar? Iva, xifti tiegħu kien negattiv għalkemm rajna naqa' distak bejn ċertu indiċi, bejn ċertu boros differenti, u anke rajna ċaqliq konsidrevoli mill-bidu tax-xahar sal-aħħar tax-xahar. Infatti il-ċaqliq kien pjuttost iktar negattiv sal-ewwel ġimgħa xartin tax-xahar, imbagħad rajna ftit ta' recovery lejn l-aħħar ġimgħa tax-xahar anke jekk nagħtu ħarsa li pereżempju indiċi tas-suq Franċiż il-CAC 40 naraw li sal-aħħar tax-xahar għala 1% l-isfel, jew sas-seba' 20 ta' Mejju kien 1% l-isfel, mentri s-suq Ġermaniż il-DAX rajnieħ javvanza b'1.7%. Dan wara telf iktar kmini fix-xahar li kien jaqbeż il-5% bħala telf, ġiri rajna recovery konsidrevoli sal-aħħar sas-27 ta' Mejju. Mentri s-suq tal-Futsi 100 fil-Renju Unit rajnieħ javvanza b'0.5%, kważi 0.6%, li fil-verità iktar in-line ma' x'konna naraw fix-xhur preċedenti. L-ikbar 50 kumpanija fl-Ewropa, l-Eurostoxx 50 rajna telf tagħna inqas minn 1%, mentri mbagħad rajna telf fost l-indiċi fis-suq Amerikan, u li għalkemm it-telf pereżempju fl-S&P 500 fl-indiċi tal-akbar 500 kumpanija fl-Amerika rajna telf ta' 1.6% wkoll it-telf kien iktar konsidrevoli iktar kmieni fix-xahar joqrob iktar il-5-6%. Mentri n-Nasdaq 100 l-indiċi li jitrekki iktar kumpaniji fis-settur teknoloġiċi b'mod partikolari rajnieħ jirreġistra telf ta' 4%. Meta mqabbel ma' telf li kien joqrob il-9% fix-xahar ta' Mejju. Mentri mbagħad is-suq Ġappuniż ftit li xejn irreġistra ċaqliq matul ix-xahar, telf marġinali, u s-suq Ċiniż rajnieħ jirkupra b'2.7% matul ix-xahar. Issa kien ħarsu lej is-suq tal-bonds internazzjonali kif mar dan? Iva, simili rajna ftit ta' recovery, u tista' tgħid din dan iċ-ċaqliq li rajna fis-sena 2022 sa' issa kien iktar marbut mas-suq tal-bonds, b'mod partikolari mal-bonds ta' kwalità tajba u l-bonds tal-gvern. Ħabba raġunijiet ta' inflazzjoni għolja, rati ta' interessi li qed jolew jew li ħajolew. U f'Mejju rajna telf iktar kmieni matul ix-xahar fost il-bonds ta' natura iktar riskjuża ħaj il-bond market li mbagħad rajna recovery lejn l-aħħar tax-xahar. U r-raġuni hija mhux għax l-inflazzjoni s'issa ikkalmat u mhux għax l-interessi mhux ħajkomplu jolluhom, iżda ilha li x'bdew deħlin argumenti ta' possibilità li jkun hemm slowdown fl-ekonomiji, domanda tibda tonqos u potenzjalment l-inflazzjoni tibda tiġi kontrollata il quddiem. Ġiri dawk l-argumenti bdew jieħdu iktar xejra jew dittinata iktar importanza u għalhekk rajna xi ftit recovery minn ċaqliq negattiv iktar kmieni din is-sena. Biex infatti l-high yield market rajna kważi telf marġinali kemm fl-Ewropa u kemm fl-Amerika, mentri l-bonds ta' kwalità tajba fl-Ewropa rajnihom jalqu wkoll b'telf marġinali anke wara telf iktar konsidrevoli iktar kmieni fix-xahar, mentri l-bonds ta' kwalità tajba fl-Amerika rajnihom irkupraw sal-aħħar sas-27 ta' Mejju. Fil-fatt ukoll dan ix-xahar rajna l-President tal-Bank Ewropew indikat li r-rati negattivi se jispiċċaw dal-waqt. X'qalet Christine Lagarde f'dan ir-rigward? Ekku, ġiri għalkemm rajna l-Amerika li diġà ollew ir-rati ta' maxijiet, l-argumenti li l-Bank Ċentrali Ewropew jolli li maxijiet, dak l-argument rajni jissaħħaħ, il-possibilità li dik tiġri rajni jakun ma jgħaddi żmien iktar tissaħħaħ, għaliex l-inflazzjoni anka fl-Ewropa baqgħet waħda persistenti u
Tista' tgħid sa mill-2014 fejn ir-rata bażi tal-Bank Ċentrali Ewropew kienet ta' 0.5% l-isfel taħt iż-żero, issa qed jindikaw il-President qed indika li dik potenzjalment toqrob lejn iż-żero sa Settembru. Potenzjalment u antiċipat li jibdew jollu r-rata minn minus 0.5 għal minus 0.25 fil-laqgħa li ġejja fl-Ulju, mbagħad potenzjalment nerġgħu naraw żieda iktar tard din is-sena. Jiġifieri dik hija antiċipata fis-suq u wara dawn il-kummenti wkoll rajna wkoll l-euro tissaħħaħ xi ftit tirkupra ftit mit-telf għax tista' tgħid f'dal aħħar sena tilfet iktar minn 12% kontra d-dollar Amerikan, rajna ftit ta' recovery minn dak l-aspett li huwa sa ċertu punt huwa importanti wkoll li l-euro ma tiqbax tiddajjef brata konsidrevoli li li x'tagħmilha iktar diffiċli, speċjalment min-naħa ta' importazzjoni, għal li x'timporta iktar l-inflazzjoni ħanejdu hekk. Ġifieri stabilità fil-kambju huwa importanti wkoll. Imma hija xi ħaġa li qed naraw u l-Bank Ċentrali wkoll saħaq li l-fatt li l-euro ddajfet fl-ewwel kwart tas-sena din swiet madwar 170 biljun euro iżjed bħala spejjeż f'importazzjoni jew 1.3% tal-prodott gross domestiku Ewropew. Il-sekk inħarsu lej il-Riserva Federali tal-Amerika qed jindikaw li jista' jkun l-rati tal-interessi ser jiżdiedu aktar minn kemm qed jantiċipa s-suq. X'ġie rrappurtat f'dawn il-minuti u x'impatt kellhom fuq is-suq? Ekku, għalkemm fil-minuti ġie indikat li r-rata li bieħa jollu hi iktar minn kemm wieħed forsi qed jantiċipa, ma kienx daqshekk ta' sorpriża xorta sa ċertu punt għaliex fl-istess minuti wkoll indika li l-membri tal-Bank Ċentrali Amerikan wkoll hemm argumenti issa ta' concern li nistgħu naslu għal slowdown fl-ekonomija. Allura shift ma baqax biss fuq kemm ħajollu li maxijiet u kemm rajna id-dollaru tissaħħaħ riżultat tiegħek, imma shift ta' kemm x'impatt jista' jkollhom fl-ekonomija jekk il-problema ta' inflazzjoni tiġi trasmessa fl-ekonomija, fil-domanda, jekk il-problema ta' supply tibqa' waħda persistenti, u allura infatti wara dawn il-kummenti xorta waħda rajna id-dollaru tiddajjef xi ftit mill-ogħla livelli li kienet laħqet iktar kmieni dan ix-xahar. Kif ukoll il-bonds tal-Gvern Amerikan rajnihom ukoll jirkupraw ftit mit-telf iktar kmieni. Infatti anke r-rata fuq il-bonds tal-Teżor Amerikan rajnihom jerġgħu jaqgħu xi ftit fil-livelli allura prezzijiet sinjali għax jirkupraw. Minn banda l-oħra, il-Bank Ċentrali ta' Russja reġa' naqqas ir-rati tal-interessi. X'wassal għal dan u x'impatt kellu dan? Ekku, fir-Russja minnha tal-Bank Ċentrali fir-Russja rajna tibdil konsidrevoli 50 xhur. Ġieri l-ewwel rajna r-rata bażi jollija konsidrevoli għal 20% meta rajna l-kambju il-Russian Rubel tikrolla mal-bidu tal-gwerra kontra l-Ukrajina. Iżda mbagħad rajna l-kambju tissaħħaħ mod konsidrevoli kontra d-dollar Amerikan u tissaħħaħ il-kambju jissaħħaħ mhux dejjem għal raġunijiet riflessjoni ta' raġunijiet sbieħ fl-ekonomija. Ġifieri kienet qed tissaħħaħ għal raġunijiet ħżiena li hemm għaddejjem mill-pajjiż. U riżultat hekk rajna dik ir-rata ta' 20% iwaqgħu ir-rata biex jippruvaw jikkontrollaw u jdajfu l-kambju biex ikunu jerġgħu attrajenti wkoll għal minħata esportazzjoni. Diversi fund managers ħarġu dan ix-xahar stqarrija dwar l-ESG funds u r-reklamar ta' dawn l-iskemi. X'tgħidilna naftid? Ekku, hija tema li ngħatat ħafna importanza f'daw l-aħħar sentejn tlieta u hija tema li kompli tikber f'daw l-aħħar 10 snin. U kull ma jmur qed jiġu addressed il-requirements ta' kif jiġu riklamati ta' x'dettall ikun hemm inkluż fis-skemi li qed jinbigħu b'din it-tip ta' tema biex ikun hemm aktar trasparenza għaliex il-problema hija mhux dejjem tkun faċli tifhem għall-investitur xi jikkonsistu daw li ESG investing daw it-temi. Environmental, social governance. Eżatt, però hemm kriterji differenti, hemm kriterji li jipromovu
hemm kriterji li sempliċment jeskludu ċertu kumpaniji għaliex għandhom ħamġu iktar l-ekonomija minn kumpaniji oħra, l-carbon footprint tal-kumpanija. Jiena ta' importanza wkoll fuq il-governanza tal-kumpanija, ġiri anka bejn equality bejn irġiel u nisa fl-istess kumpanija. Kull ma jmur qed tidata aktar importanza biex tkun iktar trasparenti fl-aħħar mill-aħħar ma tkunx, jew anzi tkun iktar klarifikata il-considerations li qed jingħataw u x'impatt jista' jkollhom fuq ir-returns għaliex ma jfissirx li r-return fuq l-investiment ħajkun wieħed tajjeb jew aħjar mikumplamenta s-suq fuq perjodu qasir. Jiġri wieħed dejjem importanti li jagħti ħarsa iktar fit-tul. U analoġija li ħbat magħha ġifieri palma forsi l-lum il-ġurnata huwa faċli li kartuna ħalib tkun taf kemm fiha xaħam. Miex daqshekk faċli li tkun taf xi jikkonsisti l-istess investiment u fuq liema kriterja qed jintażlu kumpaniji u kumparat ma' investimenti oħra simili. Grazzi ħafna Colin ta' dik l-update fuq is-suq internazzjonali. Aħna llum ser nifquw. Jiena bħal dejjem nixtieq nirringrazzja l-producers għall-programm, nirringrazzja ħafna l-crew tekniku ta' Net Television, nirringrazzja ħafna lill-sponsors jew fuq kollox ilkom talli dejjem isseguna. Jiena rġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Saħħa u grazzi.